Tħobbhom il-klieb? Jekk iva, m'intix waħdek. Fl-istorja tal-bniedem, il-kelb kienu għadu l-iktar annimal viċin il-bniedem. Skont stħarriġ xjentifiku, il-kelb li nafu llum tnissel minn speċi ta' lupu li għexet xi 100,000 sena ilu u jista' jkun li kien domestikat sa minn 15,000 sena ilu. X'aktarx, l-ewwel annimal li qatt ġie domestikat mill-bniedem. Il-kelb huwa annimal soċjabbli immens, faċli li talmu, tilab miegħu u li jongwala man-nies, annimal lejali u devot lejn sidu. Fil-fatt, anke fl-ambjent naturali tagħhom, il-klieb iġibu ruħhom bl-istess mod ma' klieb tal-istess familja. Għall-kelb ftit hemm differenza bejn l-uman u kelb ieħor. U mhux tal-li ħbib tal-bnedmin, tal-li jutli wkoll. Hemm klieb tal-għassa, klieb li jgħinu n-nies b'diżabilità, klieb li jaħdmu mal-pulizija, klieb tal-kaċċa u klieb li kapaċi jrebħu lil sidhom kemm xa flus mhux ħażin f'kompetizzjonijiet sportivi u tat-talent. M'hemmx ngħidu, mhux kull kelb bħal ieħor u mhux kull kelb jinqala l kollox. Pereżempju, dak x'kelbu. Il-kelb propja huwa sottospeċi tal-lupu, il-Canis lupus familiaris. Imma l-varjetà hija tremenda, miċ-Chihuahua sal-Great Dane, pil twil jew qasir, nokkli jew lix, kulur iswed, kannella, abjad, tikki, strixxi jew kulur wieħed. Ġeneralment, il-klieb ikollhom kuluri li kapaċi jinħbew fl-ambjent naturali. B'kollox jidher li hemm aktar minn 800 sottospeċi magħrufa, imma apparti dawk hemm ħafna klieb li ma huma tal-ebda razza, li bastardjati. Spiss ikunu ħafna iktar b'saħħithom, peress li dawk li jkunu ta' razza pura jista' jkun li jkollhom xi problemi ġenetiċi għax id-demm ma jitħallaġ biżżejjed. Li mill-iktar razza popolari? Skont fej u f'liema epoka, il-Labrador Retriever popolari immens fl-Amerika, il-Poodle, il-Yorkshire Terrier, il-Cocker Spaniel, il-German Shepherd, kollha razzat popolari. Ġieli jinħolqu razzat apposta. Per eżempju, il-Cockapoo huwa taħlita bejn il-Cocker Spaniel u Poodle żgħir. Vera li l-klieb ma jarawx bil-kulur. Jaraw bil-kulur imma mhux kollox, għandhom xi nuqqasijiet fil-varjetà ta' kuluri li kapaċi jaraw bħal ċerti nies. Mill-banda l-oħra, ċerti klieb għandhom kapaċità immens li jaraw il-bogħod, uħud minnhom kapaċi jaraw tundjatura ta' 270 degree li hija ħafna iżjed mill-180 li kapaċi jara l-bniedem. Jekk tqabbel il-klieb man-nies, tinduna wkoll li l-klieb kapaċi jisimgħu ċerti ħsejjed ħafna iżjed min-nies u peress li widnejhom jiċċaqalqu jistgħu jintużaw preċiż skont minn fejn ikun ġej il-ħoss. Terġa' il-klieb jaqilbuha lill-bnedmin f'dak li għandu x'jaqsam max-xam. Immaġina li kelb għandu dawn iċ-ċelloli kollha li jgħinu ħixhom waqt li l-bniedem kull ma għandu dawn. U apparti das-sensi kollha li għandu l-kelb huwa l-intelliġenza. Uħud kapaċi jitalmu ordni u jobdu. Oħrajn forsi juruk l-intelliġenza tagħhom għax pereżempju kapaċi jisirqu. Kelb kemm idhom ħaj? Is-soltu bejn 10 u 13 sena. Hemm klieb li ma jgħixux aktar minn 6 jew 7 snin bħal Bloodhound u l-Great Dane u mill-banda l-oħra it-Toy Poodle u l-Miniature Dachshund kapaċi jgħixu xi 14 jew 15 sena. Immaġina li ta' xi sena u nofs kelb ikun diġà sar adult. Jekk trid li l-kelb idhom ħaj, hemm ċertu ikel li trid tevitalu fosthom iċ-ċikkulata, il-basal u l-enet. Il-banda l-oħra, il-laħam tal-kelb, tista' tieklu? F'ċertu pajjiżi jikluh. Fiċ-Ċina ilhom jieklu l-klieb għalmenu minn żmien il-filosfu Konfusju, però aktar viċin fl-Iżvizzera, fil-kantons rurali ta' Appenzell u St. Gallen għadhom jikluh. Idea diskustanti għal ħafna nies, imma l-iktar għall-Musulmani li għalihom il-kelb huwa annimal maħmuġ u fil-fatt il-Musulmani laqqas iżommu klieb id-dar. Mill-banda l-oħra, il-Hindu fin-Nepal li l-kelb jadurawh, litteralment. Il-Hindu jemmnu li l-klieb iħarsu l-bibien tal-ġenna. Skont it-twemmin Kattoliku huwa Santu Rokku, il-qaddis patrun tal-klieb. Tant li s-16 ta' Awwissu jista' jkun meqjus bħala l-Għid tal-klieb kollha.